il-gvern laburista għalek ġab is-saħħa beħlas. Konferenza tal-aħbarijiet li saret qudiem l-Isptar Ġenerali ta' il-Kamp tal-Parti Nazjonalista Bernard Grek fakkar kif disa snin ilu l-Gvern Laburista kien wieħed b'tar ġdid tal-Awċin iżda din il-weda mhux li mar lura minnha tal-li tħalla abbandunat l-bogħod minn investiment. Bernard Grek qal li kienu propju l li konfermaw li dan kien dil fraudolenti bil-Gvern ta' Roberta Bela qed jaħdem kontra l-poplu Malti Wawġi biex ma nġibux lura l-erba' mit miljun euro l u minn Putin. Sallum fil-qorti għadu kol jgħamil minn kollox biex kawza li ftaħna biex aħna nassiguraw li dawn il fluss jinġibu l-ura għant il-poplu malti għawċi jgħamil minn kollox biex dan ma jsirx. Dak huwa il-Prim Ministru tiegħek. Il-Prim Ministru li jibqa jażel lill-frodisti, lill-kriminali u ma jażilx lilek. Bernard Grek fakkar kif kien il-Parti Nazjonista li ħadem favur l-isparijiet Kienu iktar interessati fl-interessi tal-barranin il-li u maftemu maħħum f'kolluzjoni mill-li fl-interessi tal pazjent malti, tal pazjent għawċi. L-kiku ma kienx għal-Partit Nazjonalista l-isptarijiet baqaw għandawn il-kumpaniji frodisti. il kab tal-Partit Nazjonalista għalli min dan kollu spiċaj il-poplu malti għawċi. Minu il-vitma ta' dan kollu? Il-vitma ta' dan kollu huwa il taxpayer Malti li nsterra 400 miljon. Pero il-vitma akbar ta' dan kollu huwa il-pazjent Malti, mod partikolari il-pazjent awċi, illi kollu jinżel Malta biex jinata servizzi kultant anki ta' riskju ta' telf ta' ħajja, idum is-sijat biex jasal u biex jinata dak is servizz briskju sħiħ fuq saħtu fuq ħajtu. Din il-konferenzi tal-ħabariji t indirizzata u kol mis-xedaw minister ta' għawdex Alex Borg fejn għalli li jem differenza ċara bin il-gverna burista u l-parti nazjonista. U ċar, ċar il-li issa għanna bżon bidla fit-mun, għanna bżon bidla fit-direzzjoni, il-partit nazjonista t-joffri il soluzzjonijiet il nawedu il-li għahna ser naħdmu fuq s-btarġ diġa għawdex.